Kapitlu 31 tad Deuteronomju l-ewwel 9 versi. U Mosè mar u qal dawn il-kelmiet lill-Iżrael kollu qalilhom: Għandi 120 sena llum, ma nistax iżjed noħroġ u nidħol. Qalli wkoll il-mulej: Int ma taqsamx dan il-Ġordan. Il-mulej Alla tiegħek jaqsam qablek u jeqret il-ġnus minn quddiemek u teħodhom taħt idejk. U Ġoswe jgħaddi quddiemek bħalma qal il-mulej u jagħmlilhom il-mulej bħalma għamel lil Sihon u lil Og slaten tal-Ammurin u lil Artom li eridhom. U l-mulej jagħtikom quddiem wiċċkom biex tagħmlu minnhom skont l-ordnijiet kollha li jien tajtkom. Żommu jibes, għamlu l-kuraġġ, la tibżawx u la titwerrux minnhom, għax il-mulej Alla tiegħek u dak li jimxi miegħek ma jħallikx u lanqas jitilqek. U Mosè sejjaħ lil Ġoswe u qallu quddiem Iżrael kollu: Żomm jibes u għamel il-kuraġġ għax int għandek tmur ma dal-poplu fl-art li l-mulej ħalef lil missiriethom li jagħtihom. U int tagħtihom bħala wirt. U għall-mulej li jmur quddiemek ikun miegħek ma jħallikx u lanqas jitilqek, la tibżax, la titwerwirx. U Mosè kiteb dil-liġi u ta' lill-qassisin u lit-Levi li kienu jerfaw l-arka tal-patt tal-mulej u l-xjuħ kollha ta' Iżrael. Amen. Għadna kif zanzanna s-sena, kif tiġikom? Komdi fija. Ermejna dik is-sena li kienet tkemxet sewwa u għandna bidu ġdid. Bidu ġdid b'aspirazzjonijiet ġodda. Meta hemm bidu ġdid nagħmlu riżoluzzjonijiet u pjanijiet u nirriżolvu diversi affarijiet. Iżrael hawnhekk f'din il-sitwazzjoni tagħhom kienu kol għalihom bidu ġdid. Għaliex ovvjament nafu li għamlu 100 snin skjavi fl-Eġittu taħt il-ħakma krudili tal-Farawn. Alla ħariġhom. Imma minħabba l-infedeltà tagħhom Alla qalhom ħajkolkom tqattaw 40 sena fid-deżert tiġru l-ewwelin. Il-xjuħ mietu, il-ġenerazzjoni żagħżugħa kibret u dawn kienu n-nies li ħajitlu issa fl-art imwiet. Allura għandna wkoll bidu ġdid hawnhekk. Dawn in-nies ma kinux jafu, ma kellhom ebda idea x'se jsibu fil-Kanan, fl-art imwiet, alla darba jaqsmu l-Ġordan. Qasbis kienu jafu kif se jaqsmu xmara. Kif se jaqsmuha. U qas kienu jafu kif se jelbu il-bliet biswar illi kienu jafu illi jeżistu għalax kienu batu l-ispjuni qabel, bliet biswar qawwija u n-nies jisom ġganti aħdejna. Kellhom jitqabdu kontra Jericho, kontra Aj, il-battalji, it-tqassim tal-art, ma kellhomx idea. Il-futur għalihom kien mistur, kien moħbi. U frattant, avolja mingħajr esperjenza, Alla wedhom u appuntu għaliex kienu bla esperjenza u debbolu fihom fushom, Alla wedhom il-protezzjoni tiegħu. Se nikkonsidraw 5 barkiet tremendi li Alla ta' mhux biss lilhom imma lilna lkoll. Il-protezzjoni divina, il-preżenza divina, il-pilota divin, il-patt divin u l-aħħar waħda mbagħad il-patrun divin. Il-protezzjoni divina. Aħna qisna bħal immaġina tifel. Waħdu f'waħda mit-toroq traffikużi ta' New York. X'tama għandu tat-tifel. Jinsab f'pożizzjoni prekarja. Pero dak l-istess tifel għandu idu mqabda ma' jitmissieru, ekk all right. U l-istess ħaġa l-poplu Iżraelita
dajef fih innifsu, però Alla wedu u dik kienet propjament il-ħaġa prinċipali illi f'dak il-ħin kellhom bżonn jisimgħu. Mose qalilhom il-mulej Alla tiegħek jaqsam qablek. U aktar tard huwa l-mulej li jmur quddiemek. Tarawa, huwa l-mulej illi jmur quddiemek. Dan mhuwiex sempliċement ottimizmu uman. Mose bħalli kieku li tagħtihom kelma fejjida, imma assigurazzjoni pattwali. Mose hawnhekk qed jitkellem f'isem il-mulej u jaf li Alla illi kixef drijaw biex ħelishom mill-madmat kifer tal-Eġizzjani li kompla wkoll magħhom fid-deżert avolja kienu nies stinati. U Mose jgħid li kontu nies bla ċirkonċiżjoni fil-qalb, Alla baqa' magħhom u issa Mose qalilhom Alla mhux ħajħallini naqsam il-Ġurdan magħkom. Ħammut fuq din naħa mingħajr ma nidħol fl-art imwieda. U frattant il-mulej se jmur qabilkom u dak huwa importanti. Aħna feta drabi norbtu t-tama tagħna ma' bnedmin bħalna. Imma l-importanti huwa il-mulej illi anke meta tbida taqra is-salmi mill-ewwel tinduna il-mulej kif jiddeskrivi li hu nnifsu bħala l-uħa lina, sur, fortizza, ken, blata, rifuġju. U forsi nimmissjaw metafora vera sabiħa, il-mulej huwa tarka tagħna. Tarka hija dik il-parti mill-armatura tas-soldat illi tinsab bejnu u bejn l-għadu tiegħu. L-għadu tiegħu ma jistax jaħbad għalih għax hemm it-tarka illi tilqalu. It-tarka tagħna hija t-tarka tal-fidi. Illi aħna nafdaw fil-mulej illi jmur qabilna xem li lim il-Ġurdan ma nafux. Xem għajdu li nippruvaw indovinaw, xem għalina matul dis-sena 2026, ħadd minna ma jaf. Ħadd minna ma jaf. Meta bdiet il-gwerra tal-Ukrajina, għadna dimma l-ewwel batijiem u jirranġaw. Talna fir-raba sena ta' dil-gwerra. Fil-futur ma nafuħx, però żgur li maħniex vittmi tal-kombinazzjonijiet jew tal-accidenti. Aħna nemnu illi Alla is-sovran, Alla is-sultan renjanti fuq il-ħolqien kollu tiegħu. Fl-libat imkejjen tiegħu, speċjalment fuq din id-dinja tagħna, Alla huwa governanti. Alla huwa renjanti. U allura xejn mu fortuitu, xejn muwa bladdoċ jew accidentali. Meta konna żgħar konna nilagħbu l-ludo. U bid-dada u twaddaba dejjem tixtieq li tiġi 6, qed tifhem. U kultant jiġi 6 wieħed wara l-ieħor. Imma mbagħad rari tiġi 3 darbit fuq xulxin 6 u x'ngħidu mbagħad. U x'kombinazzjoni! X'kombinazzjoni xejn. Bi kombinazzjoni xejn. Proverbi 16 jgħidilna li x-xorti tinxteħed fil-ħoġor imma kull deċiżjoni tagħha hija mingħand il-mulej. Jiena moħħi minfaqa meta nisma' dan id-diskors bibliku illi dawk l-affarijiet li għalina huma accidentali, id-deċiżjoni ta' kull ħaġa imqar f'logħba, f'sempliċi logħba, hija mingħand il-mulej. U allura l-aħwa vera aħna nitkellem għalija nnifsi. Jiena ħossni ċkejken u dajjef. Ma nafx intomx l-istess ħaġa imma bħala bnedmin aħna tajjeb ta' ħlejja ta' 6 piedi forsi ftit iktar ftit inqas. Aħna ċkejkuni kollha kemm aħna. U vera għandna raġun nħossuna hekk għax hekk aħna. Fatti li mgħallem tagħna xejdilna. Jgħidilna żewġ għammiela. L-għammiel huwa dak l-asfur tal-bejt tant komuni f'Malta. Tajjeb jekk mur il-monti biex tixtrih kważi jtulek b'xejn. Dak iż-żmien żewġ għammiela ma jinbijawx assarju 60 ċentesmu tal-euro, ġifieri ħmerija. L-għammiel huwa għasfur ċkejken bla valur. Żewġ għammiela ma jinbijawx assarju frattant wieħed minnhom ma jaqax mal-art mingħajr ir-rieda ta' missierkom.
هذا البحر مخي ينفع هونك. متى نمديتاو فوق داون الفيريتايات سبليمي اللي الله يحسب وياف هو كونشيو تا ليش كان حليا اللي عدو قدامنا ما نعطو كاسو. وجيسو كومبليت ما فرطانت واحد منهم ما يعاش ملارت مناير الريد تاع مسيركم اما سان سترا الشعر تراسكم وكله معدود. قالك تبزاوش ان تراو الكونكلوزيوني تبزاوش عشان انتم تسووا ازيت من حفنا عميلة. الله يعرف بينا يعرفنا باسمنا حزس الاسم تاعنا فوق البارة تاعيداخ وما ينسينا قات. والورا فدان الاستاديو انا نايت اورايت اسا اتشالبراني رول تاع السنة فورس جوت منكم قاتوا قايمين بعينيكم مبشبشين صار نفس الليل باش مبات تحطوا التاتسا في المكان وتكانتاو لود لانج زاين تاف كيف وعيطوا الكاونت داون ودا الافاريت اللي نعملوها في السوشيتà تاعنا. بيرو وهذا كله كنت تعرف اللي ورا الكانتونيرا كنا بتستنيك السنيورة انسيتا وبصبايا بونتات ليك ايش تعرف ورا اللي يعدوا دا السليبراسيوني كلها الحياة تجي نورمالي وحنرجعوا لورا للشغل ومن يبدا يدخل شيرتو سنس تاع رياليزمو اللي صحتك تسا تكون انشرطة تنساب مجوخ منتالمنت عين الفاميليا تيك اللي تنبدل في اللي كلك زوج شوليت واحدة منهم الزوجات الأخرى سيفرت كلش ينبدل. وهاللورا نخصونا مش بس كيكوني ما وكل ضعيفة وبلا صحة وتويب مسيرنا تسمويت طب الحق كاباتشي تشحدنا من ديفيرسي كومديتايات وشوقات اللي من البرسبكتيفا تاعنا نايدو دي الكومديتاي امبورتانتي علي امبورتانتي اللي انا نكون بصحتي بير اكزامبل هتفهم. اما المولاي يشحدك ساشرتو بونت من الصحه فيزيكا تاعك. فرتانت جسو يفرجنا ويعيدلنا تبزاش مرحله زيره عشوجبوا مسيركم يعطيكم شيش عشان هنستاو نعملوا لسه طويله اللي المولاي نشتو يعطينا المولاي يوجب يعطيكم السلطنه وديك هي الحاجه السنسيالي اللي احنا نكونوا تحت البروتكسيون تاعو اللي الله يعافنا فورس ما يتنيش البرليني تالهلو. تفتكروا ذاك البرليني تالهلو ما يعطينا البرلا تالبرزنسا ديفينا. هذا هو التاني حساب مش بس البروتكسيون تاعو اللي يمر قبلنا اما وقال اللي يبقى معنا البرزنسا ديفينا ما نخليكش ولنقص يتلقاك. فيرس 8 المولاي ما يخليكش ولنقص يتلقاك. يربيت السس دي ضربتين باش اسمرها باش احنا نلقاوها. طيب الاسكريتورا تشرتامنت ما تويدنيش كومديتا يو رزق ماتريالي يو صحة فينومينالي ولنقص تويدنا اللي الله سيويجب المستقصيات كلها تانا كلها كما احنا عنا مستقصيات. ابدا مني هذا مستقصيات اللي نشتيق توجيبها اليوم بيرو هاي كلي وين نعيش مناي توجيبها اليوم. طيب فرتانت الله يويدنا البرزنسا تاعو فورس مش تشارتسا اش كيف عدنا الفوتو ما نفوخش اما البرزنسا تاعو دان نفوخ اللي الله ديجا كان معنا ومشينا على البوسطة سنين في الشاري في الديزرت. ده هما الناس اللي عداو من داك الديزرت والاسبرينسا تاعهم كانت واحدة اسبيتسيوني كونتينوا تالبروتكسيوني تاعنا تالبرزنسا تاعنا معهم في الديزرت. في كابيتلو 8 تاع الدوترونوميو موسى يعيد لهم ايسو لقلبكم ما تنترفاش وتنسى للمولاي الله تياك
li ħarġek mill-art tal-Eġittu mid-dar tal-Jasar u li mexxiek f'dak id-deżert kbir u tal-biża' li fih sriep ħamjin, sriep valenużi u jekk jikdmek wieħed tinsab fit-trabil kbir u art nixfa bla ilma li ħariġlek l-ilma mill-blat taż-żnied li temek fid-deżert bil-manna li missirietek ma kinux jafu bija biex jaksek u jġarbek, jittestjak, jara qalbek ix marbuta miegħu biex imbagħad fl-aħħar jagħmellek il-ġid. Dik sabiħa. Matul il-mawrien tagħna fid-deżert ta' id-dinja ħaniltaqgħu ma' ħafna perikli, ekireb, sriep, nuqqas ta' ilma, imma fl-aħħar Alla jagħmlilna il-ġid. Il-Allut kif għadna l-andament tal-futur ma kienx viżibbli, ma kienux qed jaraw fil-futur u waqqas aħna. Tajjeb, imma dak il-futur kien diġà preparat għalihom. Kien diġà preparat għalihom. Bħalhom ma nitlux fil-ġejjieni battal, ġejjieni vojt, imma ġejjieni li fil-ġejjieni Alla diġà huwa hemmhekk. Alla diġà huwa hemmhekk. Alla jokkupa il-ġejjieni tagħna il għaliex mhux biss imur qabilna imma wkoll jimxi magħna. Jimxi magħna. U allura il-biża' huwa projbit. Il-biża' hija dik il-ħaġa illi tnaqsinna l-enerġija, iddajjifna u tfixkilna milli nwettqu id-doveri kollha tagħna. Tipparalizzana l-biża'. Forsi ġina f'moħħna xi ħadd illi jitwerwer minn ġurdin tal-imramma jew minn wirdiena. Forsi għandkom raġun għax huma affarijiet li jistgħu ġorru l-mart, imma il-biża' tagħna fil-modja tal-ħajja hemm post għalih. Hemm post għalih. Meta l-mulej imur qabilna, meta l-mulej jinsab magħna, Alla li għalilna kemm il-darba fil-fedeltà tiegħu mhux se jitlaqna bħal-leba fost il-ġimgħa. Jien magħkom il-jiem kollha min qala, Sidna Ġesu. U propjament qabel ma talla lura fis-smawiet. Il għaliex batilna paraklitu ieħor, l-Ispirtu li jibqa' magħna għal dejjem. Jibqa' magħna għal dejjem. U allura qrib ta' Ġesu meta aħna nżommu qrib tiegħu, is-sinjura ansjetà illi saftitilu kienet qed tittawlilna mawra l-kantuniera, jekk aħna qrib Ġesu, is-sinjura ansjetà ikollha tmur tirreġistra. Għax ma jkollix xogħol. Ma jkollix xogħol. Ġesu għalilna ibqgħu fija u jiena fikom. Il-qrubija. Aħna miegħu u magħna. Jekk Alla u magħna, min jista' jkun kontra tagħna. U difatt il-Lut kellhom diversi, kellhom lil-Ġeriko, Aji, bliet oħra illi kienu fortifikati u għelbuhom il-koll. Jekk Alla u magħna min jista' jkun kontra tagħna. Ġwanni jgħidilna li fl-imħabba aħna u nesperjenzaw l-imħabba pattwali ta' Alla lejna m'hemmx biża'. Fil-imħabba m'hemmx biża'. Anzi, l-imħabba perfetta tixħet il-barra l-biża' għax il-biża' jinvolvi l-kastik. Imma l-kastik tagħna li kien jixtaq lilna min ħadu Ġesu diġà. U allura m'hemmx lok għal biża'. Min jibża mhux perfezzjonat fil-mħabba. Para Kristjan tista' tibża. Tista' tibża mill-mart, tibża minn diversi disfatti jistgħu jiġrulek. Għaliex nibżaw essenzjalment, ġwan qed jgħidilna nibżaw għax għadna ma fimniex u ma ħanix nipprezzaw biżżejjed l-imħabba ta' Alla. L-imħabba ta' Alla lejna. Illi saftit qabel għalilna araw bliema speċ ta' mħabba ħabna l-missier illi nissejħu li Alla. Għal darbohra, dak il-perlini illi nixtiquhom, nsoffuhom fħal għax huma ħelwin, nixtiquhom. Però Alla ma jridniex nibqgħu issa tfal ċkejknin, iridna nikbru, iridna nimmaturaw, iridna ngħaddu mid-deżert. Jittestjana biex fl-aħħar jagħmlilna l-ġid. Intaraw il-pjan ta' Alla. Alla li jipproteġina, li wedna il-preżenza tiegħu
imma huwa wkoll il-pilota tagħna. Il-pilota tagħna. Din l-idea hija mifruxa matul l-iskrittura, mhux bħala pilota, imma pereżempju David illi fiż-żożija tiegħu x'kien xogħlu? Raj tan-naċ. Raj tan-naċ u kien imħarreġ, kien kapaċi jilqa kontra l-ors u kontra l-uljun li jiġu biex jipprova ħarbtulu il-merħla ta' missieru, xogħlu kien raj. U allura għalih kienet xi ħaġa naturali illi u meta kien qed jaħseb dwar Alla, darba kitibha il-mulej war-raj tiegħi, xemma jonqosni, jmidni f'mirata ħadru, jmexxini ħdejn ix-xjatt tal-ilma, jirrestawla r-ruħi. Qabad dik l-idea ta' raj u applikaha l-Alla. Aħna f'Malta gżira imdawrin bil-portijiet, Malta famuża l-portijiet vera, Port il-Kbir, Port ma' Samxet, dajes u bastimenti kollu narawhom, kull fejn ħarsu. U allura għalhekk insaħlu il-pilota divin. Isimgħu, Salm 23 imma maqlub għall-kultura tagħna. Il-mulej huwa l-pilota tiegħi. Mhux se noħroġ mill-korsa tiegħi għax ma jonqosni qatt. Jiggwida ċ-ċatra tiegħi, ċatra hija dgħajsa żgħira ta'. Jiggwida ċ-ċatra tiegħi fil-mijiet kalmi u jġibni lejn xtut kennija, jirrestawra l-qluħ tiegħi. Għax il-qluħ kapaċi ċart ma jirrestawrah. Jimmappja l-korsa tal-vjaġġ tiegħi għall-unur ta' ismu stess. Imqari kif ikolli mbaħħar f'oċean mudlam u perikolus fejn ċparu l-font jedduni. Mhux se nibda minn ebda diżastru għax il-pilota jinsab miegħi. Il-pilota jinsab miegħi. Bil-kumpass tiegħu u bidu fuq it-tmun ninsab assigurat. U il-mewġ ma jerraqnix. Il-mulej jipprepara passaġġ tajjeb għalija. Minkejja kull ostilità. Jipproteġi d-dgħajsa tiegħi u jimmarkani bħala tiegħu. Abbord jisqini l-mijiet tal-ħajja bl-ħlas. Tassew l-imħabba fidila u l-ħniena tiegħu se jikkumpanjawni il-jiem kollha kemm idum it-traġitt tiegħi. Kemm idum il-vjaġġ tiegħi. Il-ħniena tiegħu tibqa' tikkumpanja u finalment idaħħalni fil-port tiegħu għal dejjem. Forsi il-ħsieb differenti l-istess idea, però Alla huwa tabilħa il-pilota tagħna. U jien għad bħala Awċi, min jaf kemm il-darba qsamt il-fliegu? Eluf ta' drabi. Litteralment eluf ta' drabi. Ġeju sejjer tilaw niżel minn Malta l-Għawdex. U uħroġ il-ħaġeb. Qatt ma rajt il-pilota. Il-kaptan tal-vapur, kif darba rajtu. Qasqat! U xorta nibqa' nitla bord u ninżel, nitla u ninżel u dejjem wassalni. L-Alla ma narawx. Imma mek qiegħed isuqna. Qiegħed biex finalment joħodna fil-port tiegħu. Ġesu tkellem dwar id-dar tal-missier li fija ħafna majjar u kieku ma kienx hekk kont ngħidilkom, imma jiena sejjer posta likom. Dinja il-realtà tagħna bħala u li talla illi jekk jiena nafda ruħi fidejn kaptan bħali, kaptan tad-dem u l-laħam bħali. Tajjeb, kemm aktar għandi nafda ruħi fidejn kaptan jew kreatur dejjemi, kreatur omnipotenti u x'vera. Għalhekk Alla jordnanna la tibżax u la titwerwirx. La tibżax u la titwerwirx. Kemm il-darba nsibu la tibżax fil-Bibja? Jiena ġil rajta forsi darbtejn f'dawn il-kotba devozzjonali illi hemm 365 darba. La tibżax għal kull ġurnata tas-sena. Ħanifqalkom il-Babil jimporta? Mhux veru. Mhux veru. Jissu ftit iktar minn 100. Ftit iktar minn 100. Diżappunt? Ħanidilkom ħaġa. Meta konna żgħar u hija hekk ukoll qed tismani. Kellna l-vizzju noħorġu fil-mandra. Mandra kienet ġnien wara d-dar. U nilagħbu bil-ħamrija u naġnuha u niffurmaw affarijiet. U għammi meta tarana kienet tibda taqgħod magħna. Tilagħbux fil-ħamrija għax timirdu. Għad tifhem.
kemm il-darba messa għaltilna dik il-darba? Tilabux fil-ħamrija x'timirdu. Taħsbu intom li darba ma kienx biżejjed. Kemm il-darba għaltilna? Qas biss noddhom. Qed tifhem. Imbagħad nibda ħoss żaqqitu ġani. Derija. Qed tifhem. Ommi għandha tort. Li kieku għal darba biss kien ikun biżejjed. Il-kwistjoni mhix kemm il-darba li jgħidilna tibżaw xi titwerrux, imma x'qegħdin nagħmlu b'dak il-kmand tiegħu. X'qegħdin nagħmlu bih. Jekk inti anzjuż, jekk inti beżan, iqaf. M'għandek ebda raġun illi tkun anzjuż, illi tkun beżan. Qed tifhem. Ixxampla fl-imħabba talla. Ereq fil-ħnina tiegħu. Gawd il-preżenza tiegħu. Kuna fil-protezzjoni tiegħu. U qed ngħidilkom is-sinjura ansjetà tparpar. Dik li darba kienet dejjem tiffittak u dejjem toħlom bija ma tibqax iżjed. Biża rigward il-futur, rridu nippjanaw, irridu namlu l-kalkoli tagħna, budgeting, dak huma affarijiet sensibbli. U frattant, Alla jaf li finalment il-ħajja, il-korsa tagħna hija fidejh. Meta daħlu fl-art mwieda lil Ġoswe li kienu s-suċċessur ta' Mose, Alla qallu intom ma ddejtux minn din it-triq qabel. Ma ddejtux minn din it-triq qabel. Qed jgħidilna bħalli kieku intom ma tafux. Intom ma tafux, imma jien naf. Għalfejn ngħaddihom minn dik it-triq Alla. Qed tifhem. Qed jgħidilhom intom m'għandkomx esperjenza, m'għandkomx qabbilta fi konfuskom, qed ngħaddikom bid-triq ġdida fjamanta għalikom. Intom ma tafux xejn dwarha, ma jien naf. U dik tagħmel id-differenza kollha. Alla urihom dan il-preżenza tiegħu illi anke jmur qudiemhom billi fil-konkwista tal-art meta bdew biex jattakkaw l-ewnet il-Ġeriko, belt enormi għal dak iż-żmien fortifikata. Tajjeb, l-arka kienet tmur qudiemhom fil-purċissjoni madwar il-belt għal 7 darbiet. L-arka kienet timxi qudiemhom l-ewwel ħaġa. L-arka is-simbolu tal-preżenza ta' Alla. U allura ma għandekx għalfejn tiddomanda spjegazzjonijiet għal providenza misterjuża tal-Alla. Alla kif jimxi magħna u x'jatina u x'jiġħdilna u kemm u kif u x'fatta, ma nafux. U rridu nkunu umli biżżejjed illi naf Alla u għal-missier providenzjali tagħna jien xogħli hu li nafdaħ. Afda u obdi, għax mod ieħor m'hemmx biex kuntent kun fi Kristu ħlief illi tafda u tobdi. Tajjeb, sewa kif jgħidilna fil-Proverbju kapitlu 3. Afda fil-mulej b'qalbek kollha. Ixteħed fuqu. Mil fuqu. Iddependi fuqu. La tmilx fuq il-fema tiegħek stess. Daqshekk mhux qed jgħidilna li ma nkunux intelligenti u ma ħadmux rasna. Li qed jgħidilna huwa illi bl-intelligenza kollha tagħna u bil-pjanar kollu tagħna ma naslu mkien jekk aħna ma nafdawx falla. Jekk il-mulej ma jipproteġix il-belt, l-assisa jassu għal xejn. Dak huwa ħsieb. U allura tmilx fuq il-fema tiegħek stess, irrikonoxxih fil-modijiet kollha tiegħek u hu se jagħmel traqatek dritti. Jekk aħna nirrikonoxxu lil Alla fl-imġiba kollha f'kull sitwazzjoni antipatika, irrikonoxxih għejx b'talu mod u manjera illi turi illi Alla huwa sidek. U int m'għandek ebda jett fuq ħajtek stess. U allura forsi fenna fjena, forsi tinsab miġuħ fiżikament, u xogħod minna qegħdin ngħixu hekk, miġuha, xi ftit jew wisq fiżikament, jew forsi inkwetati, konfużi, distratti. Forsi wkoll hemm xi qrusa f'qalbna kontra ħadd ieħor, skonċentrat, tossok waħdek ħati, evvizzjat, hemm dal-vizzju illi xebilkek u rabtek u ma tistax teħles minnu. Forsi dal-vizzju li qiegħed
bih tinsab imriex qudiem Alla minħabba dal-falliment tiegħek. Jew forsi tħoss illi r-rota tiegħek qiegħda ddur fil-vojt. Ħafna storbju, it-tajn itir, imma progress ta' xejn. Kultant tħossunek. U x'inhu? Irridu nibqgħu interqu bil-fidi. Ejjew, meta ngħidu bil-fidi, Pawl qal aħna nimxu bil-fidi mhux bil-viżjoni. Xi tfisser? Li nimxu billi nafdaw f'Alla. Avolja ċ-ċirkostanzi se jkunu avversivi, kontrarju għalina, ma jgħoddux għalina għax naħsbu hekk aħna. Frattant nimxu bil-fidi għax nafu illi Alla jekk jgħaddina minn di triq li aħna ma nafuwiex qatt ma għaddejna minna qabel, u jafa dik it-triq. U jafa. U allura rridu nammettu illi iva it-triq ma nafuwiex, imma u hawn id-differenza kollha. Imma qegħdin insegwu wieħed li ddeskriva li hu nnifsu bħala it-triq. Minu dan? Ġesu Kristu. Ġesu Kristu huwa t-triq. U sakemm aħna nimxu miegħu qrib tiegħu mexjin fit-triq talla. U isimgħu għadin, di triq tinfet. Kultant ġieli tkunu f'xi belt barranija u daw sqaqa hawnhekk ma jinfitx erġa' lura. It-triq li Alla tagħna tinfet. Twassal mill-art sal-ġenna. U allura b'Ġesu Kristu għandna konfidenza. Għandna konfidenza il għaliex ninsabu marbutin miegħu patt divin. Dan huwa r-raba' ħsieb tiegħi. Patt. Alla għamel rabta magħna, għamel lega magħna, għamel ftehim solenni magħna illi ma jitlaqniex, ikompli jipproteġina u fuq kollox jibda biex jgħidilna mill-bidunet tal-vjaġġ tagħna miegħu, mill-bidunet fi ħtijietkom u fid-dnubietkom, jien ma niftakarx aktar. Għaliex hemm il-maħfra maqluwa minn Ġesu innifsu. Il-wedi ta' Alla illi tant jikkonfortawna u tant jagħtuna impetu biex inħarsu l-qudiem u nibqgħu interqu l-qudiem. L-ikbar weda u l-aktar komprensiva li tinsab fil-Bibbja kollha hija din. Fejn Alla jwedna jiena nkun Alla tagħkom u intom tkunu l-poplu tiegħi. Dik il-weda hija il-pakkett sħiħ tal-wedi kollha talla. Alla biex ifehmna dil-weda jiena nkun Alla tagħkom u intom tkunu l-poplu tiegħi, jagħtina mbagħad miet ta' wedi oħrajn biex ifissrilna din il-weda waħda tiegħu. Weda li tant hija repetuta matul l-Iskrittura kollha. Għalhekk imbagħad Pawlu l-Apostlu jgħidilna illi huma kemm huma l-wedi kollha talla fi Kristu hemm liva tagħhom. U konsegwentament ukoll permezz tiegħu l-ammen lekk ikun ġifieri tingħad minna għall glorja talla. Meta aħna nirċievu l-weda talla, jiena nkun Alla tagħkom, intom tkunu l-poplu tiegħi, tajjeb, nistgħu ngħidu ammen. Għax hekk Alla hekk irid, Alla ċertament se jwettaq ir-riżoluzzjoni, l-intenzjoni tiegħu. Fatti Pawlu jkompli jgħid li dak li stabbilina magħkom fi Kristu u unzjonana huwa Alla li wkoll issiġillana, poġġa s-siġil tiegħu. Ġifieri bis-siġil tiegħu qed jgħidilna intom tiegħi, tappartienu għalija. Is-siġillana tagħna l-Ispiritu tiegħu fi qlubna bħala kapparra. X'inhi kapparra? Kapparra hija d-depożitu illi jiggarantixxi x'għandu jkun. Ġifieri jekk inti tagħmel kapparra fuq karozza down payment, tajjeb, jiġifieri għada pitada inti ħallast parti minna imma qed tintrabat illi ħatħallas il-somma sħiħa u dik il-karozza ħassir tiegħek. Meta Alla tagħna l-Ispiritu tiegħu jagħmel fi qlubna qed jgħidilna dik hija l-kapparra tiegħi li qed iddaħħalna fil-wirt etern tiegħu. U allura Alla jassigurana u jassigurana b'mod definit, jassigurana mingħajr dubju u jiena saqsi għalfejn Alla kapaċi kun daqshekk ċert u iridna li nkunu żguri mill-rabta tagħna, mill-patt tagħna miegħu. Tafu l-għala. Il-għaliex Alla warrab il-maħbub ibnu
biex jilqalina u jagħmilna quliet adottivi tiegħu. Alla warbu fuq il-Kalvarju biex jilqalina. X'kantajna fil-bidu? Kif jista' jkun? Kif jista' jkun? Illina jkolli sem minn din il-fidwa. Ma dik hija l-imħabba tremenda ta' Alla lejna. Għaliex Ġesu huwa għalina l-fidili il-patrun divin l-aħħar sibda. Il-patrun divin. Patrun forsi ma tantx nħobbu niddeskrivu l-Ġesu il-patrun tagħna. Però jiena rriflettejt fit kemm jixtaqlu dan il-titolu. Kemm jixtaqlu aħna l-Ġesu narfuh bħala l-patrun tagħna. Nsejħulu raj bir-raġun, il-bib tas-salvazzjoni bir-raġun, mulej, feddej, id-dawl tal-ħajja, l-isbaħ fost 10,000, il-ġilju tal-widien, l-alfa u l-omega, l-bidu t-tmiem, nsejħulu b'mijiet ta' titoli lil-Ġesu. Ma għaliex mhux il-patrun ukoll. Patrun skont id-dizzjonarju tfisser wieħed illi jappoġġja, jipproteġi u jipprovdi lil xi ħadd, jew lil xi grupp, jew xi pajjiż, jew xi organizzazzjoni. U jipproteġih u jipprovdilu billi juża r-riżorsi tiegħu, l-influenza tiegħu u l-awtorità tiegħu. Issa jiena saqsi, Ġesu, x'riżorsi għandu? Ġesu darba qal il-missier ħobb il-liben u taħ kollox fidejh. Għandu riżorsi Ġesu Kristu? Jekk Alla taħ kollox fidejh, jikkommetta kollox fidejh, m'għandux riżorsi biex jenna, biex wassalna. Patrun huwa dak li juża l-influenza tiegħu. Ġesu bl-interċessjoni tiegħu jinfluenzaħ il-missier tant illi iwieġeb għal kull petizzjoni tiegħu ċertament. Ġesu juża l-awtorità tiegħu favur il-Knisja tiegħu meta qabel ma tela lura f'Smewwiċ qalilhom il-dixxipli. Għallhom kull awtorità fis-sema u fl-art hija mogħtija lili. Għandu awtorità Ġesu Kristu. Ġesu ċertament huwa il-patrun tagħna, il għaliex jagħmlilna l-ġid, jipproteġina, jipprovdilna kontinwament. Minħabba l-fidwa tiegħu, fidwa storika u ċertissima. Min minna jiddubita illi Ġesu moti għalina fuq is-salib, dan huwa fatt, dan huwa fatt storiku. B'dik il-fidwa Ġesu għalanna l-libertà u dik il-libertà mhijiex possediment fraġli. Mhix possediment li jinkiser. Tajjeb? Jista' jkollok platt minn dawk li jkun jiswa ħafna flus. Però jekk toqtu ħażin max-xifer tal-Bank tal-Ċina qabli tkissru, fraġli. Il-fidwa ta' Kristu mhix fraġli. Ukoll minħabba s-salib tiegħu fatt innegabbli għal darb'oħra, il-fedeltà tiegħu lejna mhijiex staġjonali. Staġjonali jiena tgħallimt għax inti titgħallem bl-esperjenza. Ġilli xtrajt pjanta mingħand il-Lidl u ngħid issa dina l-pjata ħajti ħangawdija. Wara tliet xhur. Imbagħad immur naqra t-tikketta di staġjonali. Staġjonali għar-rebbija biss. Qed tifhem, le, il-fidwa ta' Kristu mhix hekk. Il-fedeltà tiegħu hija għal dejjem, permanenti. Minħabba l-irxox tiegħu, minħabba l-irxox ta' Kristu, il-weda tiegħu ta' wirt etern m'għandix expiry date. Il-ħalb tal-benna bir-raġun għandu. U tajjeb li jkollu expiry date. Imma l-irxox ta' Kristu bih għanna il-weda ta' glorja eterna. Minħabba is-saċerdozju tiegħu Ġesu mhux se jarralu milli jintroduċina l-koll quddiem il-missier. Bibja tgħid li hu dejjem ħaj mid-darba għal dejjem, issa huwa dejjem ħaj biex jinterċidi għalihom. U tafu xiex? L-interċessjoni ta' Ġesu ma tfallix. L-interċessjoni ta' Ġesu ma tfallix. Ġwanni 17. Isimgħu x'jitlob Ġesu għalina. Missier irrid illi huma wkoll li tajtni ikunu miegħi fejn nkun jien sabiex jaraw il-glorja tiegħi li tajtni għax ħabbejtni qabel il-pedament tad-dinja. Ġesu jrid li aħna nkunu fil-preżenza tiegħu għall-eternità korra. U Alla mhuwiex
se jiċħadlu dik il-petizzjoni tiegħu. Mela, Kristjan, mitt il-pass fejn Alla jgħidlek idħol, mur. Meta Alla jgħidlek stenna, iqaf. Meta Alla jgħidlek jew forsi jibqa' sieket u ma tafx fejn taqbad tagħti rasek, stenna lil mulej. Ibqa' qrib tiegħu. Rivelazzjoni 14 vers 4 waħda mill-isbaħ deskrizzjonijiet tagħna id-dixxipli ta' Ġesu. Ara kif jiddeskrivina. Dawn huma dawk illi isegwu l-ħaruf kull fejn imur. Dawn inxtraw minn fost il-bnedmin bħala l-ewwel frott l-Alla u l-ħaruf. Kif qed jiddeskrivina? L-ewwel nett li ħana mixtrija tal-Alla. Alla ħallas prezz. Dak il-prezz kien prezz ta' veru. La darba Kristu xerred demmu aħna ta' Alla. U Alla ħajbqa' jipproteġina, se jibqa' juri l-preżenza tiegħu magħna, se jibqa' jkun il-pilota tagħna, se jibqa' jonora l-patt tiegħu magħna u se jibqa' jkun il-patrun tagħna. Jekk dan huwa veru, xi trid iżjed? Ejja nirraġunaw, xi trid iżjed? Meta l-Apostlu Pawlu qal li aħna Alla berikna b'kull barka spiritwali flimkien ta' smewiet, ma kienx qed jibblafja? Ma kienx qed jibblafja. Kien qed jgħid il-pura verità. Alla ta' bilħaq berikna b'kull barka spiritwali. Il-kwistjoni kollha hija din. Qegħdin narfuhom dal-barkiet, qegħdin ingawduhom minn issa, qegħdin insarfuhom minn ġurnata l-oħra biex aħna ta' bilħaq ingawdu il-libertà illi Alla tagħna. Okay, il-futur kif għadna sena ġdida, zanzannija, ma nafux settina, ma nafux se troddilna, ma nafu illi Alla huwa Alla tal-patt illi jibqa' magħna u jmur qudiemna. U dak huwa il-faraġġ kollu tagħna. Alla tal-patt għal daqstant ħaqqu l-ubbidjenza u il-mixja fidila tagħna lejh minn ġurnata għall-oħra. Amen.